Għal ħafna l-ewwel jum tas-sena jissimbolizza bidu ġdid, imqar jekk dan ikun wieħed marbut mal-kalendarju biss. Madankollu dan iż-żmien marbut mal-festi huwa sinonimu ma' attivitajiet li jlaqgħu lill-familji u l-ħbieb flimkien. One News nisel fit-toroq prinċipali tal-belt u staqsa lin-nies dwar kif se jqattaw l-ewwel jum tas-sena ġdida, anke jekk differenza minn snin oħrajn minħabba s-sitwazzjoni preżenti u żieda fl-infezzjonijiet tal-COVID-19. Ħafna qalulna li se jqattaw dan il-jum id-dar jew ma' dawk l-aktar qrib tagħhom. id-dar. Għal-kwiet. Sidna d-dar, aħna anzjani noqogħdu d-dar. Hija d-dar hija. Lefni, bażikament ġejjin daqsxejn jom missieri għandna, d-dar tagħna u dik kollox. Mal-familja, xi tagħmel? Xej, u mal-familja u. Id-dar hija. Id-dar hi mal-familja. Nixorbu niklu. Mux ikla mal-familja. Xarba tajba forsi. Mhux mal-familja hija. Nagħmlu xi ħaġa bejnietna. Ma naqsux ukoll dawk li għalkemm ninsabu fl-aħħar ġranet tas-sena għadhom ma jafux kif se jibdew is-sena l-ġdida. Għadni ma nafx. Jena għalija xej, l-ewwel tas-sena, ħa tas-sena. Kollu Minni l-qasna fadni, għax-xogħol. Naf, s-sanaraw, bli għall-lebat.